Mela, nibdew jew aħna? Nistgħu nibdew ara l-minan allum. Għawek għanna l-Michael illum ix-show. Matthew. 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 Episode 3 jiġi, officially episode 3. Ħanibdew ngħidu thank you lil Michael ġi hawnhekk magħna. Matthew ġi hawnhekk magħna. Sponsors, thank you lil Olympus tal-li tawna l-microphones, il-Rode, l-Sound, il-Rodecaster Pro 2. Min hemm iżjed? Ejdilhom. Mela, sorry, il-taf il-għala, Esma, inti l-lum ġibtek għawek jira biex toħdna ritratti, mux biex tidher fil-fucking shots. Daħal fil-shots, Għaxlum għanna kamera, men maħna. Alla xad biex toħdna ritratti Tiħ plug, tiħ jisem. Tiħ għanti il-plug, Me Productions. Le, ma dik xisem tal-kumpanija. Bandek jisem tal-kumpanija. MI Media. MI Media, ġifiri tajja, bomba. U Facebook għandek jew għadek taħdem bil-karti, jew għadu ġej kolla. Bil-ħamim. L-email tijaw ħamiba bil-ċurket. Thank you tal-li ġejt. Eżat. So thank you tal-li delt fi xottu kol, issa post-production. Imma thank you, mela, Lil-Jusk li tawna ovvjament l-affarijiet biex narmaw is-set. Grazzi l-A2Z Electronics li tana u koll xiftit mill-IT equipment li għanna wek. L-Olympus għal-Rodecaster Pro 2, magnificent, brilliant piece of equipment, u da kollu li għettaraw biex jasal il-sound għandkom u il-vibe tal-post. Social vibe. Ovvjament li għet jħost jawna. Kemm il-darba nsejni jom tal-lek. Eżat. U għam li pjaċir spun meta teditja, jekk nsemmi il-vibe, mux titla l-pop-up tal-jus, kemm int ignorant. Imma diffiċli diku, kif diffiċli, jekk qed ngħid A-to-Z, titla A-to-Z, jekk qed ngħid Olympus, titla Olympus, jew vibe. Jekk inti ħraqt kollox għall 20 seconds ma dana kemm ħandu imma tellaħħom in order. Imma tellaħħom in order. Dan iż-żobbi tal-għodu. In order, Jisom Van Damme ħajitilaw il-pop-ups. Anyways, Matthew, għax għadek ma ċejf daw l-ewwel 5 minuti, imma dit tidra, il-podcast tagħna mhux tiegħek. Eżatt, għalhekk. Pero kif qed tħossok li ġejt fuq programm Sura Tanjes fl-aħħar? Fl-aħħar. X'kamilek issa fuq minn imissu, must have been very bad on your health. Iva, weġġajt. Infatti, vera bad on my health, għax għal-ħafna fatturi, għal-fat li kelli mdil Miss Loranġo kienet tiġini motu issa tiġini. Di kanna section ħafna sewa. Le fl-aħħar li għandi program bil-bajt biex niftehmu daf kif. There you go. Isma' jien infatti għamilt check fuq l-internet u għamilna printjajna karta. Bil-shows li kont fuqhom inti bil-repertwar tiegħek. U ħanaqra l-lista ta' Zomba, ħalli għal-mara mluġ daqseg. Dalu bax shows li kellek li għamlu suċċess. Mela zom da' xej. Mela zom, ma nafx għalfej għandek karta. Stajt tiftakar, Kemm ilek fuq minn imissu, med? Ara, minn imissu inni 7 snin. Int kont taf li kont fuq minn imissu jiena? Inti kont fuq minn imissu niftakar kont iżgħar. L-ewwel wieħed, l-ewwel edizzjoni. Well, apparently replace Jaku. So he's as bad as you when it comes to filming daw. Għax jinsa l-script. Preparax għall-script. Zom, the face might għandek informazzjoni vera ħażina, jiena l-script inkun nafu ħafna. Imma tiddevja, l-ħin kollu tiddevja. Xina nisma l-post-production ta' dak il-programm. Tiddevja, imma ħanajlek, di ħaġa vera importanti fil-komedi. Jien niddevja x-script nafu inside out. Naf x'niġri. Ġifieri I am in control. I am in control. Għallimna l-komedi da. Le mhux ħanallem, jien ma nistax nagħlem. Ma nistax nagħlem, le ma vera. Biex tkun tista' tagħmel spiritu pront, tkun taf x'inhu jiġri l-ħin kollu. Għaddej madwarek. Ma vera, il-producers ġili kunem section, per eżempju, smajt ta' Gianni, ta' Giovan. Giovan. Fu Adriana ħatu. Ma jena għaluli illi ikollhom istruzzjonijiet, ituk istruzzjonijiet speċifiċi titċaqlaqx mill-skript.
Għax miegħek it's a nightmare to protect. Vera, imma jekk taf li ħajġi aħjar. Neħilu naqqa stuff is xogħol proset. Kaxkarni. Imma dik tajba, jien kont inġelhom jidaw għax jiena tinituni skript u ma għazbis kon naqraħek, ġest nagħmel il-barrit. Għalhekk qatt ma raġgħu qaluli, min jaf kemm kien joffenduni. Imma jiena nsegwik, joġbuni il-klips li titfa' tajbin. Jemma nsegwik. Le, rajt. Ma stennejx li tkun reċiproka l-ħagġa. Naqa kompassjoni, għal-gest. Ma kelli. Pero nirringrazzja il-ġenituri tijak tal-li għal-inqas they instilled good tastes in you, taf tal-li tara li. B'eżempju, JD, kull min jaraħ ġenituri taħħom, fucking problemi għandhom. Mela l-ura, kemm il-fucking għandek problemi inti li jett li biex nabel il-podcast miegħek ġifieri? Dik vera, ma dakka xat nużak. Eżatt. Qed nużak għal Speaking of problems. biex nidher isbaħjien. Speaking of problems, dik is-section ħandaħlu issa jew ndaħluha fl-aħħar x'taħseb? Fejn nagħmlu? Ħallhom jistennew in-nies? Ħallhom jistennew. Ħallhom jistennew dik is-section. U aħna by the way xi biċċa ħobs ħanieħdu jew mhux għalissa. Isma' illum iwa, proset, sta kif tillidja l-ġor reklam. Sottila ħafna. Illum manna. Scripted kien. Very not in your face, infatti. Ma l-lum manna għanna daw brilliant. Daw irnexxinna nġibu, this is brilliant, man. Sajkon food truck għamlunna an Asian tipo twist bil-bajtu l-bacon. Ġviri, Mela bajtu bacon. Ejja, mela għandu l-bajda? għandhom bacon għaw. Ejja, le. Għax l-għol tkellimna kif Digin, no. Loba kamu ħajja. Inti tħobbu li kelmu. Jien nħobb ħafna nikol ħafna daw is-sosi sekk imbarazz. Imbarazz għal ma jħobbx bħali. Jien nħobbu ma tiġi imbarazz. Il-kalma ġripekku. Meċ laqna oħra Jien immeċla. Edu li ekku spice, men, naxa tinħos li spice ġeja. U l-ftit. Inti ħbanik ek? Iwa jien nippanikja bl-spice, Tajja, ma mux daqsek spice. But guys, honestly, legit. Thank you, Saigon, beautiful. Ma sarx namlu program sieħ imparlaw għalla bl-affari ġoħalna. Da diġa jgħid wisħara kif inu, għalla blikel ġoħal u Tiskanta l-bezzu nazjatiku, Anzi, għaket inti għabel, anzi għandhom hops. Ma jiderim kien il-ħob. Huma very, l-Azjatiċi soltu very rice and bad driving based, ikun li kell taħħom. Guys, għanna socials, għanna l-Patreon miftuħ. Yes. Il-firid għaddow jiġu nis fucking legends kolla kammin kama dinturuna support un nirringrazzjawkom ħafna. We're going to get dak il-support that it-tuna, għan investuħ bil-mod fi show, fil-program u fucking much love, thank you very much. So check there, check YouTube u check il-socials kolla, Facebook, Instagram. investu, Le, wija, ma għalla jek titmur Disneyland, ma mżon tejdilom? Ma le, biex ġifiri kunu jafu li ma jazbux li speċta kullħat minnet jissubscribe għax da jinnaf għaj investu għon fi-show, like għan investi fil-pjaċir tijaj u koll. Jek tarani għaddej bxi Porsche, per eżempju, nillek dan l-investiment tijak siebi. Tifem ġiviri. Kollek jibdew, Kolle, eżat. Fatti, mill-gvern kollu għan investu, dejjem għan investu għalikom. Eżattu. Ma għalikom, mux għalina. Le. Għal-pajis. Jien dal-programm miltu biex niddejjen u nerdaw. Dak kien il-punt, tipo, li ma mux tajjeb u namel. Pjaċiru. U ekku. Mela, aħna. Ibda, dik il-section ħalli għalla. Mela. Inti għabelet li dak il-libba flok oranġu mux jiġik. Il-mis oranġo. Il-mis, ġifri ktarar. Għax men fejt mur iktar u bat. Memx fejt. Forsi jisu. Memx fejt iġebbet, u ġifiri, vera. U aħna kellna naqata insight li hemm persona speċjali f'ħajtek. Li di t-prova s-sajjar, l-ek tajjeb. Iva. T-prova s-sajjar healthy. Mux ommi, ġiviri, li għarajk nafal mezz. Sa, ma nafx. It-fajla. Għamil statement li ommi ma stajx tajjeb. Let's face it, man. Le t-prova. Le. ħafna.
Tinċaz. Ma tafx fej sejjer. Kif il-lost janna xielek men dik it-tfajla? Anki jena, knajt. Inti ġerajt it-tfajla tija? Jina ħat marajt, di għamilni ċara u fatfajla. Ifim li Nizzil ta' screen saver. Hemm chances li Max ma kienx jaf min jien u kien jaf it-tfajla tiegħi forsi, jara kif? Possibli, ifem, jina to be fair, I mean. Għat jiri nitfajla ta' Ma le, Iktar klassi minnu żgur. Ritnurik din huwa l-istess kas ta' Mendi u Peppi. Eżatt. Nafxek smajċ. Ma sa' fl-istat ta' Peppi ma. Le, mux qed Sorry, ngħidlek, Peppi, ġifieri. Jekk ngħidlek jgħidu li ħanerġa' mur fucking inbiddel il-vista, imma Però taf x'inhi, meta kont qed nisma' dan is-suġġett insomma Kelly kienet qed tgħidli biha di, bdejt jiġuni viżjonijiet jiena ta' x'nagħmel meta lil mara ngħidilha li qiegħed bid-dieta. Let's face it, aħna l-ġil namlu għadi. Għadu bid-dieta, mux ġi ma kienieċ tamela ta' ġifiri, għax ġili kont nidħolu nsib borza tal-ikel fil-karozza ta' tkun edha bid-dieta, mur nipparkja l-karozza jew xaħġa, unsib borza nejtija bid-dieta. Imma aħna namlu aktar, we have to admit it. Li u ma joqodu jisajru insomma dal-healthy u keto u ġi xinu da, kem xi wahda ġi, inti tifhem. Meta nħares lejli kollu bil-flok il-fuq minn zaqqu da, suqjat il-marċa. X'isima dik il-ġi, hemm xi dieta ġi xi ħaġa. Ġielo, stija. Hemm xi dieta ġi xi ħaġa, nsejt x'inhi, men. Oħta kienet tagħmilha. Oħt Stef kienet tagħmilha di, hemm xi tip ta' Ostja ma nistax niftakar xini. U insomma jqod jomlu daw ir-riċetti u hekk u inti fakin toħroġ fil-karozza qiegħed waħdek u tixxi borza pastizzi. Tanneku. Kemmi borza għalik, kemm il-pastizzi kun hemm? Għalilek. Darba minnhom niftakar konna bdejna il-ġimgħa vera dieta u kienet qabżit li men, qabżit li ta' vera. U qed tillum nafx nagħmel, tillum nieħu satej lif. Kont qed naraw series dak iż-żmien. Mu jen kont qiegħed xi żewġ episodes wara, qed timmur nara da' żewġ episodes biex nlaħħaq ma' Stef, qed tu nixtri men naqra pastizzi. U għaddejt u xtrajtek xi 4 kotta 4 piżelli. Daqa. Pizza. Dik toġobni ħafna tal-spinach, spinach and tuna u hekk men. U qatt bil-qed il-mara minn għalija li qiegħed bid-dieta jien. U qatt fuq is-sodda u kiltom kollha u qed tissa qed tinqum minn ġo sodda ma jmurx tmurajni bija, naqbad l-affarijiet u mur narmihom. U mort narmijom insomma ġda u mort norqod. U f'daqqa waħda xin nqum. Insib il-Steffek, surmast għdejja. Għatli, tajbin kienu l-pastizzi? Dik fil-losti għandonati, menna, xħbejtom sew ġifiri, anka meta rmejtom fil-iħ tal-borza. Għettila kif il-losti għannexxilek, għastimut dakinar tilfet karta. ħasbet l-irmieta u marret fucking tqalleb fil-garbage. Meta tkun beżżulu. U sabet Maxim sek, ħafna boros tal-Maxim sosti, tkun fucking beżżul. Iwa dakinhar ostja, men. Ment ignorantu. Mhux għax beżżul. Fejn titni narmihom men il-karti, mhux ovvja li x'nagħmel, nikolhom ukoll biex Għal naqrek kien Efem. L-ewwel net xi żoppet tagħmel tikod il-pastizzi u l-pizza ġol-kamra tas-sodda. Awejja, men, qatt Din ix-xi nkun naf jiena. Dixi Waħdek id-dar se tikollu fuq bil-relax. Ċina, fil-kamra tas-sodda mort tikollu. Għax mort nara serjes, men, fuq is-sodda relax qed nikol pastizzi issa l-pizza. ħadtek, Mhux issa ovvja ħadtek, men, alright, qiegħed alright, id-dar tagħmel li trid ostja men. Ġvirijan, inti anki traċċi tal-frak innexxilek neħħi, kollox. Għatt attent, u kemm jista' jkun, għatt attent. Ma dejekx dak l-istress. Għax insomma skontent u pjaċiru. Kien hemm ħafna stress wara. L-istress wara ġie, men, ġifieri. Imma ngħid jien ostja tipo kunna għamuħu ġo zibel waddabtu tal-post. Di alright? Tik? Timestamp? Għala. L-ostja. Jiena. Għadu kem nizzel ġenna nis. Meta inti qed tipprova taħbim il-mara l-ikel, kollox barra bro isir. Ħalli inti tkun qiegħed fil-karozza, tikol hemm jew inkella fuq hemm wieħed joqgħod dejja. Et jaħbim il-mara żgur l-ostja. Mhux se ngħid ismek, jekk qed tarani taf minn inti. Dejk imma. Mhux bil-liba jgħix taħti. Ngħidlek jaħbim.
Dana, kull meta niġu aħna. Għal minn it-tejt, eżatt. Wieħed Tek kon- dajja, dajja. Fil-masu l-artu għat inti. Lima buttura ta' fasta l-lift kif ta' salit. Dana, ġilna sal id-dar per eżempju wara x-xogħol fl-10. U tara wara bil-vani bebi sigaretti. Jkun jidher istressi. Vera. Mbagħad jidħol fil-ġewwa vera bil-mod fil-bibek, tipo, it taħbi b'mod eżaġerat mill-mara. Imma da ma pejjibx ġewwa. U għaddab is-sigaret fiż-żibel u qabbad ħuġġieġa bħalek, inti għaddabt l-affarijiet ġo żibel tad-daru. differenza, men, ma lek pejjeb ġewwa r-riħa tas-sigaretti, tista' tqabbad il-garbage bag, men, jien qed ngħidlek just kilt erba' pastizzi u provajt naħbihom isfel. Kont beżżul dakinhar. Inti għatta mela dit u taħbi mill-mara Ejja, mela xektiet. ġili għamilta, mxovjaw, zgur. Imma tgħidilha, isma' illum xejta. Ġili nejdila u ġili just nuhu pieċi li tiskopri. Inti għad il-loba, ġiviri. Pjaċir li tiskopri. Ma tajt li dixini eżempju, etta kemmin brava. Sibtaw. You reward her ġifieri. Għad nelabu di treasure hunt jina għamiltu ma taħx. Tfajla tiegħek dbati blazma, ma jew. Fajla tijaj bati blazma. Safejna fjen le. Le, alright, Le, okay. le. Għat ma għaltlek ġifiri li għattix il-ventoli minn mindu għat tirkeba. Ma nafx, jina Bizzejiet, Le, sissa kemm mux għettilab dil-loba mi għaj li jina tinfittex il-ventolin u għad mandolaj. Jiena mbagħad mill-Ventolin, mbagħad blazma. Ġieli kolli nieħu ġiex puffs qabel biex nkun ċert li dawk il-20 seconds nagħmilhom sħaħ. Zob. Di oħra li ma nistax għalli għajjen. Jina daw il-nis, you actually plan Xiex, the night. biex tieħu ngħidha. Tipo, eżatt, tipo inti tgħid per eżempju, lejla nuħnejka. Jew inkella, kif tagħmel jew tinserta dak il-ħin, għax qatt ma nippjana, jiena ma mmurx ngħid għamu nuħnejka, ma mhix hekk, you know, like it needs to be. Ma tamillix jekk inti. Xi dwejja. Ma n-nisa naħseb jippjanaw, to be fair. Naħseb jien, ejwa naħseb li jippjanaw. In-nis għandhom il-moħħ kif jaħdem differenti, jkun hemm struttura, il-lum ħatiġi, jkun hemm is-sinjali. Jiena kienet Ir-raġel ma tagħmel li- jindunax mill-ewwel, skont x'inhu ma s-sinjali. Jien din kienet tamilija li Stef u ma nafx hekk hux ġifieri di kasta divorzju li ħanejt ġifieri. Għax le di jien kienet tamilija li Stef men darba meta konna qed nippruvaw tfal. Right? Kienet kont ninduna, kont ngħid ara. Ma kienx tgħid li jisma' tajba qiegħda taf kif jagħmlu n-nisa ma nifhimx x'inhi kollhom l-ovulation u Ej, dal-affarijiet. ej, Kienet tgħid li ma kienx tgħid li isma' tajba qiegħda kont nidħol u ninduna. Ix darba ġra li episodju fej kien hemm ħafna sħana fil-kamra tas-sodda u I had to tell her, tela Stef mhux ħajrna xieli. Mhux ħanaħdmu hekk. Dak kondizzjonijiet mhux ħanaħdmu. Kondizzjonijiet ċena l-ewwel kanzjonijiet. U għettila, mux ħanaħdmu. Allura, minn dakinhar law baqgħet b'sistema għalla kif nidħolu nsi plejsi fuq 16. Tgħid lesta Lejt llum. ostja l-mara trid il-lejla. Għal ġo Kienet sorma. illi- Time step. Freaky. Oh, le, tajba li. Tajba, le, ditlek hier, spunta. All right, int. All right, ma ġiġifieri. Di biex tkun qed timestamp bħal ma ngħid jien ġifieri biex Le, tikkopja. għax kontet nistennik u Tiegħi tiġi hekk, tgħid li hawn bil-app. Wasalna. Now, let's go. Yes, please. Għax memx, inti għat kemm il-darba provajtu tibdaw biex tamlu naqa sess, naqa affarijiet, naqa ek mal-mara. U kemm il-darba? Xidwejja. Sis. Ma xidid najt. Oh, Kemm tela il-darba pull-up. tixtiqu taħxu. Tipprefer. U l-mara tgħidilkom le mhux issa. Kunu onesti. Jiena mhux hekk tgħidli, jiena tgħidli. Tivvinta. Għax Ġeneralment il-qamar tgħidli mhux full illum, ma ġeneralment nistgħux. tgħidli għax ili li nħsilt pereżempju. Dik skuża tajba. Dik skuża tajba, tgħidli ili li nħsilt hi, allura ngħid taf dak il-ħin. Taf kif. Kemm il-darba qed le intom? Qatt. Jiena naħseb. Jiena naħseb ġili għat le, nkun għajjen ejwa ġurnata xogħol, hekk ġili. Fucking nġettaw bit-testosteron. Naħseb vera għandi bżonn daċċe. Ġili nkun jgħat naqlej. U jiena nkun jgħat relax ħafna nejta rassa il-ħin fejjina, fimt, un bat jibdaw.
Madonna, Tipo, tejda. issa. Intejt lelit. Kelly. Ma nistax ngħid. Spooner sig. Le, inti mit tissig actually u. Għax kew kont ngħidilek tija business card, għal meta ma jkollu I believe li women rule the sex world. Meta kif qed jgħidha, definitely. meta huma jridu, Madonna ħad iġri. Meta inti trid, fuck it, qed nara TV series ma rridx. Eżatt, tiġi hija issa? Issa? Dejjem. Bil-24 sija. Issa? Propju issa. Jiena darba miskina l-mara dik, darba kont kelli ġurnata heavy. Di ma nafx hekk misnena jgħidax minn jaf kemm ħana. Ma tantx ngħidilha miskina f'dal każ, ta' ġifieri jekk irrifjutat is-sess miegħek. Le, ma rifjutax, anzi. Kelli ġurnata biżimalla, kont xogħol, u mbagħad kelli rehearsal ta' drums, u mbagħad logħba futbol. U mbagħad ġejt id-dar u kont mejjed kienu xi 10 ta' bil-lejl. U għedt, jien għawtilha lift, kont għadna fil-bidu. Kien għawtilha lift għedt, il-liba kemm m'għandix bdiet naħxi. Kemm għandi għabdi ġasmur norqod nitħalu. Ma żomna, int kif kont taf li ħajkun iġi. Għax tu le, għax tipo was the beginning of the relationship, ta' fin għax dik wara dik beginning of the relationship every night tkun waħdek. Eżatt, u kien hemm dawk il-ftit days li tipo ġili Iva mbagħad tlieta mbagħad tnejle mbagħad tlieta Iva ta' fin we were random. Imma we were going on like bunnies għal dak il-ħin. U qed nispera lejla ma jiġri xejn. U nidħol u nsib għal-Maddonni xismu għaw candles u rose petals u ħarġit li jek minn ġol xismu. U jina la tlaqna hija provajtu ma għamlixa. Kont ħażin. Ta' sħana tiegħi beddi jeddi. Ħażin, għax kont jgħad zebel jena zaħt ħalt ninħassel ejja sibi ejja, naqaf la fingerja ħan ipruvaw. Titradini xissa. Ejja. Eżatt. Xsiebek ostja ta' snin kollha. Anki futbol mort qabel. Ħanitlu fija. Dik mistoqsija li xtiq insaqsi, inti sports tagħmlu, inti le. Sports tagħmel. Melvin. Ġili mu naqra. Ġi Melvin. Matthew, sports tagħmel. Ġili mu naqra futbol. Mux ma skontax. Yo, gym, whatever. No. Kont imur, ma għadnix. You're not portraying yourself as you're an athletic build too. I used to be fucking top, eh? Anyways. Jiena fis-sumo. Jiena kull tip ta' exercise li nagħmel, anki biex ninvita xi ħaġa mal-ħajt. Ma nafx għala, meta nagħmel exercise un sirara, zobbi jidħol ġo ġismi jisparixxi. Is it something normal? Jew għandi problema. Ma saqsejt għal-ħadd mhux bil-liba. Jiena għalhekk nobod dik il-ħaġa li jiena imur nilab logħba futbol irid nidħol fil-fucking lockers man-nies l-oħra. Menna x'jiena di tiġrili. Hija xi ħaġa tal-ħoxnin di, inti tista' Nista' nirrelaxa. Għadha ġdida, ma nafx għavet tistaqsu lili. Issa parti mill-grupp. Ejja, tlaqna. Nuhu pjaċira li parti mill-grupp. Imma you actually vera, like, ek tipo jirtira l-ġewwa meta tkun qed tagħmel l-isport jiġri lek di jekk int. Naħseb jirtira. Infatti ħanajdlek, meta konna bil-futbol jien, ġviri darba kas partikolari, dejt nilab mal-gbar, u inti dejjem kunem dak lajdut li tajt, daw jinħaslu fil- Mela, boys bis. Insomma, u l-ewwel darba li għed fil-dressing room, kemm kellek żmien? għawek naħseb kelli 16, kon nilab mal-gbar, mbagħad. Alright. U mela jiena għat inneħħillat u bdejt ngħid tajt immur, ma mmurx, ma Tmur fej? tinħasel il-boys kollha. Ġifieri intom. Ma jitkellmu sejlek, Intom l-estejtu l-loba biex niftehmu u tħaltu ġol changing. U mill-ewwel dak li jkunu draw tal-post ngħidulhom jien, hupp mill-ewwel hekk. Eżatt, no problem. Sakemm inpoġġej ġan eżaw daw. Għandek il-kalzetti kollha. Kedda tal-ostja. U jien qed semoħħi sejr immur, ma mmurx, jietaw. Għana għannek, ma jek, boys. U xinnet n-neħillat, sekk l-ewel bħed da li nara, mux għan semmi jismu. Tejġbix li. Bix xu għamanek, u ġie, allora, ta' kien jietek. U xin rajtu, ma wixi. Għanzi ringrazzja l-alla ma kellux il-loker fuqek. Għet il-libat, le, mux ħammuri. Imma da qabel beda, naħseb,
Ittieħ il-pompax, fix. Għasa kem daħal seħer, ekku. Naħseb li vera di, għax li jinti wara tamel training jisu jidħol f'oxortu. Eżatt. Imma daw jgħodu jippompjaw. Għaw, George lo bala b'nallum. Met, jekk ikun hemm grupp ta' 10 5-a-side, Sewa. li ma pożizzjoni tikkwalifika bħala kobor Bħala kobor fil-dressing room? fil-dressing room? Fl-imma sens. On average. On average, fej place jenti? Bħala kobor fil-dressing room, Tkun at least fit-top 9. Naħseb fit-top 9 eżatt, ma bizbrix. U bizbrix għax forsi kont jittaw ftit zaħra biex ma jibqani ġannik. Li jeb tajba għax tinduna minn għandu wieħed kbir u wieħed le. Jien konni lab mal-Marsa u koll, wara. Ejna blu għacċara, dawk li ma jinħaslux, all right, mal-pija tal-grupp, zobbom zaħir. Daċek. Kulħadd kien jinħasel. Imma kifet jajda, emmin għalleċ jibda jinżal penti qabel ma di ikun fil-ground għadu. U diġa jinżal. U emmin jitħol, jibqa bil-penti, jinżlaw malajr, jgħamlet nejjek, jaqbad il-xugaman, un-bat jħallihim dendel biex jatti, da tajta dan għandu wieħed zaħir. U koll, u oħra, jekk ikun an open shower u kolħat l-irġil bżobbon barra wek, u jkun hemm dak li biex jilbes il-qalzitta taħt joħroġ biex shower bil-xugaman miegħu u itella l-qalzitta taħt minn taħt il-xugaman. Dak għandu zobbu zaħir. Għax li kunu kom li tinduna u da, immaġna, da l-istess persona tinsemmi, inħasel, ħareċ, u inħasel, jekk il-shower ma immaġna dak il-ħajt, u għandek barra, ġifiri, memx il-portiera, u nħasel ek. ħajaraħ kullħat. Eżatt. Għandna bil-qeda, inti jettaraħli, kolla sormo mettara, fimt? U tinduna jilbes li sliders, jinti falek bil-qeda ek, jitkellem naqra miegħek. Kulħadd libes, ja Madonna, ilbes men. Dak is-suf, ikun għaduna qamxarra pax ma xuttax sew il-nukla. Darba konna din l-estejna loba, konna l-estejna xselna insomma direm. U kienem u għam wieħed zobbu kbir kien. U għet inaddaf. U kienem player, għet jinxef, sorry, kienem player, kien injured u ġejdilna proset, għax konna rbaħna. U dal-ostja daħal bil-mara. Daħal bil-mara u bit-tifel. Tortija, u. Ija, tortija, u ovvjament, imma kulħadd qed jatti. Imma dal-wieħed għala bibżobbu bix-xugaman sejjerek. U dim it-tifel baqa ekka jiskanta. U dal-ieħor jitċajta, No fucking way. It's just, it's jokes. Banta, mate, banta. Kiena kun player ta' Chelsea l-lum ma diex imma you remember some years ago. Solidu. Kieku n-weġġa l-grojna posta. Dejjem, u. Weġġa l-grojn. Inkun bil-vazelina les-ġo shorts tipo. U titlek minn qabel les-ta l-edik. Kull meta jelabu Chelsea l-sliding tackles b'saqajhom miftuħin kienu jitlu għakki apposta. Wej, apposta. Vendikazzju, anki t-tim ta' kontra. Kulħadd, eżatt, kulħadd għadġo dressing room tagħha. Imma vera kienu jiskidjaw ħafna. Imma once semmajt skids, ħan nitlu fis-suġġett li jmiss. Ta' skid marks. Wej, għabel, nisma, bidna kwarta nitkelmu fuq iż-zobta. Issa nitkelmu fuq il-ħara. Nitkelmu fuq jiddaf xaġa naqra iktar, nħallu għal iktar tardi, jem xaġa. Mannix. U helwa, U l-ħara jkonna ta' nitkelmu. wara li kell. Il-fat titkellem fuq iż-zob u għadmur vera tajjeb. Jon kella fuq di. Kella fuq di. Lema wahda. Li trid, għamel inti. Trid, għalajlek. Għax di, Mux ħanħares. din nishtiq nedilek. Di tmur fuq Din iż-zob nixtieq ukoll. nedilek. Jodi. Din nishtiq. Għaxu l-program għandu pattern, eh? Li għadna preparati nkunu. Mela. Met, ħanidlek di, nishtiq li. Ġaħtajt inti? Lema wahda, dik li għandek subajk, mux inti subajk, men, inti Għax da subajk. għandhom xaqsmu ma' zob. Kompli għaw. Dude, U għamel il batri. Lesta telqet. fil-kas għamel font 50. Għax inti subajk Di, fejn jaw. tpoġġi 5 linji. Di ħanuri. Ta' għamel li trid. Jek tkabnu għarroħra anki jien naqra. Pero jiena nixtieq naqsam dell-esperjenza ma' sħabi u ma' l-pija tal-popoli, xina għaddejt minn trauma ftit ta' żminilu. Trauma kbira, menna, jiena kont bużi bingo darba. Sewa. U ġejt inti. JT, ija, niftakar.
fucking mandunajx li ma kellix aptit. Indunajt, imma xorta namela. Għaxin vera demel. U iktar ma nafuqa. Dude, ħaramejiet jienet net nixrob xorb tal-qaddisin, ġviri xrobna, like, barra bej erba kena naħseb xie fliskun vodka damdamnieħ. Ġewa damdamna fliskun jħor bej erba u kol, għax it-fajlit ma bdew xie xorbu. Kif jiġri? Xinis iġibu li drinks, jien zibel, u da għamil. Xi nofsija, men. Jgħidni fuq il-karri. Mux nofsija. 20 minutes. U jgħamilt nofsija. Għamilt 3 kwarti. Felt like fucking forever, ostja. Safe. 3 kwarti. Għamilt nofsija tgħidli fuq il-karriera tiegħek. Iva, vera. Le, ma mux fuq il-karriera tiegħi bis. Mela fuq xkellimna, men. Id-devjajna ħafna suġġetti, ma niftakarx eżatt tissaħ xejn. Inti mis-seket l-għada. Ja, madwarna, men. Dik mux xej, ġiviri. Minn dakina l-qoddim il-Valentina stajt saqsija, għal jista' jkun ma tajlbikx biljett Matthew Sant Sultano, fil-kas ħejd li menna x'fakken ma niġix. Għax I'm sorry bro, dakin innevitak. Għax intom titolbu l-biljetti, indejjem ħalla tal-li. Tannik, vera tannik. Lek, buzi, jina buzi bingo ma nafx kemm huma l-biljetti, imma jekk kien bi 10 euro minn għandi ġibu 5. Ma jisa kellem li. Sa kellem li. Jekk Jekk nkellem il-Valentina nġibu b'xi nbiħħu lek 5. Xorta werti tal-li, xorta werti tal-li. Il-Valentina mill-ewwel. U jekk in-nies ma jafukx bi forsi ħalas għal kollox. Ejja, le wkoll. Le, jiena, infatti jiena dik l-ewwel net. Imma tu qatt ma ħadd xejn darba biss f'ħajti kien hemm wieħed ma nafx hekk xi ħajaraħ da jew qed jarah li kien qed żibel totali u qal li u life all right fimtek. U qabadda għalli naħammullem. Kien jgħid ħaramel, ħafana ġi u life kellim niftit jiena ħammullem. All right, għandi dal-fliskun għalli għax inta l-ossi għanħalliwlek għala zobbi tlat. U għanna ġejna d-demmel minn fuq. Għanna sej kem warrajt dal-raġel. Dik l-unik ħagġa bxej li ħatfajtek. Għatma ħadxej iktar bxej. Like, biddel minn imissu, men, Kollox kollu, aħna u koll għanna nibdew aħna xar u koll ġabunna li kelb xie. Mux jek tal-li ġili mur għal xi ħaġa relatata xi program sponsor. Tħallas inti biex tidher fil-program. Li kolli nisma, tintik xi ħaġa biex tidħol tagħmel ħaġa magħna. Għax ostjenti wiċċek sowa tagħmel, imma wiċċek taħbu, taħbih, il-libba taħbu. Taħbu, ostja. Kemm jien ħażin ġieli, ostja. Ma naħfilek, inti ktibta di. Għatli anki l-kitba bil-Malti, mux il-forte tijak. L-infatti jiena nagħmilhom biex tgħix kemm ilhom jaqlaw naħar għan-nies ħabbal xi U issa li naf iktar nu pieċi naqraħħom sirt. Kważi ngħid apposta. Dak li jiena ħanżomm ma'hekk. Ħanajt li apposta nikdbu ħażin il-Malti. Kollox pjanat kif suppost. Jekk ma jogħġbokx, murħudu. Timestamp. Xkont ka teċaġ, ta' inti? Xkont se ngħid jiena? Insejt. Għaxet jahbi. Ja, taħbi wiċċek. Taħbi wiċċek. Inti, ostja. Tipo, jiena bdejt sen Max jgħati DMM. Ma, tipo, in-nies jafu minn jiena, xaħala mill-libabi u bitċajt. Inti, your main thing is dak il-karattru, le? L-iktar, isen veta mill taffariet oħra. Eżatt, ma dak l-sploda, tipo, l-iktar li mort tajjeb fih. Eżatt. Issa, il-problema da ġili ġat, isma' li fimt, ma d-dejjax, sakemm tasal sem biss. U hemm storja ħelwa fuq għadi. Sakemm tasal sem naħseb nafa jien. Naqblu. Jisu kif Robert Downey Jr. magħruf biex ikun Iron Man. Inti magħruf li tkun mhux tad-daq. Ukoll, eżatt. U jnejdu l-isma' tidu żgur għax mhux jgħid fil-kostum tisimgħu ejja għamilielu waħda. U nagħmilielu, mbagħad qabel kienet tkun hekk, nagħmilielu u jibqa' hekk. Għax on TV. Għax mux jgħed bil-kostum, għallura għamiltu l-lem bis, jina. Eżatt, eżatt. Tajba. All right, thank you. Proset tal-program ħafna. Allura issa sir, tara, jen tkun aktar fija, għala għajnejk. Ummaġinani u ħana mill-lek bleħni. Taħdem iktar, Iktar għajnejja, jek sebtek, ma ħansa sekk il-mistoqsija. Jiġbri inti għettejd li, illi inti meta ma tkunx fil-kostum ma tamlux kem jista' jkun, għax ovvjament tkun incomplete character. Ma ġili jahrab li għaftit. Ġili jahrab li So it intertwines with life, ġiviri. Kważi uġi persun oħra.
Għal ħafna nies ma. Your alter ego. In-nies bdew jindunaw xi 4-5 snin wara. Fimtek. Li għara kemm jien minix tad-dak ġifieri. U provajt naddi sinjali li dak jien. U di ma tfajla ġili għamilta? Ma tfajla? Ejwa ġili għamiltila. Ġili għamiltila. Fej għamiltila. Fakkarni. Ma fakrikx dak il-moment li actually kont mux tal-li bla kostum, tal-li bla ħwejjeċ u għamiltila. Ejja, it's probably ġili. U ma tiftakarx li Kelly tant fucking id-dejqet li telqet il-barra ġivieri. Issa niftakar. Li actually da kienu f'moment intimu għandi storja jien ġivieri smajta di illi da għamilla il-leħen tal-life. Xettila? Jew xi hawn sexy jew xi. U kif jiġi bil-leħen? Kif jiġi? Zawahda, xisima? Like ftakru, dab zobbu mqajjem, ibin niplitek il-barra u ħajja Zom, zom. Jena Kelly, right? Mark! Jek tajt Mark mux jiena, għandi trabil. Jek hemm Mark involut fil-kamra u għal. Zom. Mark, jiwa Matthew, bil-mot, għax għed jgħamil xoss, il-sodda da tagħmel xoss għan għajmu l-ġirin. Matthew, ma zomma, jiwa diħel Matthew, Issa, il-vuċi. Aw, sexy! Mux bieċajt, ċuċu funeral. Instant fucking vibru. Issa għed klabbut fil-ek id-dawl. Wicċa ek? Libsa tutel, dik kienet li ġiviri l-istoria li għalu. Vera. U għandi storja simili da ilu ħafna, kont nintaqa ma wahda din tal-Pepe, u di ma kienx tara daw l-affarijiet. U jien biex nitnejjek, xinġejna biex nitbewsu. Titkellem ħafna. U jien t-tila. Ġisse! U di għamledek, u l-għol ħagġat li, fox kem għandek, Tal-Pepe. Ma kienix titkellem bil-Malti u xieħsatta għalt li, fox kem għandek, don't do that again, u jimmo xie biddak, ġiħammut fil-karozza, mela kelli l-karozza tal-ħara. Mwahda tal-Pepe għandal tal-Pepe, u kella naqa xedi u t-tarab. Kella naqa. Di xtib ta' mara kienet biex kella cash. ċiġiviri, kella cash. Cash, flus. Flus, u. Kena cash jem dak il-ħin ġol pers, ta' jazin. Ma nafx naħseb kienem, imma. Kienem, kella ħafna. Ma ċekjajt biex il-nexla torroċ mek ma ċekjajt xol kienet ta' melu pro. Kien ċemwet fil-karozza u għet jarakom. Le, ma kienx. Infatti, anki il-karozza taħħa ħjar minn tijaj kol, ma kienem xej. Jina infatti kon najtu kol, di mux ħaddum di. Minn qabel inti tkun taf tajt. Ma tafx jekkix squirter jew ledi kienet. Mandek xideja. Ma let's stage. As wasalna dak il-fazi. Dude, I'm sure li jekkem xie mara t-skwert ja Matthew mux ħaj jirnexxilu jkun jaf t-skwert ja xie u leta. Jek nibqa namel ek, zgulli li. U issa ovvjament biex inkunu ċari it-fajla mux ħajkun hemm mara oħra, sewa. Għax inti għat jkun hemm mara oħra mux ħajkun jaf, mux ħankun naf in the first place. Il-mara t-skwert, ja? Ejja, mek, sostja! Ġara. Ejja, fuq il-ħara. Għala fuq il-ħara. I'm leading on to it. Jiena nista imma b'rispett, mux għax isma, għanna t-niddu pjaġira, imma z-zob jien jgħidu Jessa kem taf Jgħidu. Di mistoqsija kolba. L-squirting huwa bewl. Oh, ejja, mek. Le, vera, it's true, that's what they say. Isma, li marriċ, mux marriċ għax niskrupla, men marriċ għax nara l-tfajla tijaj in a different fucking light. U mux għatnejt għax mux t-skwertjax t-tfajla tijaj. Issa, zomma, xissa kif għatta. Aħba kif għal spiċċa single ostja. Tot attent, għax intu għati prova t-ranġa xaħġa, iktar ħazin. Iktar ħazin. You know what actually? Time step. Urijom. Għax il-punt għal kont għan il-lidja li fuq il-bewl. Listen, fucking education.
Zbub, Bewl u ħara l-program tal-lum. Umbat Matthew. Ukoll. Fin-nofsi għadek. Ġili tkun jgħat inti l-office, jew u dim in-nies, ma nafx tkun jgħat minn imissu għaw l-studio, whatever. U tmur dbul, so għanti pala raġel. Sawa. U kulħadd jafli aħna nabżon nqatruh. Eżatt. Jien, per eżempju, irrit nagħmel a good 100 shakes biex tejt jiġi tajjeb. 100? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Todd, Eżatt. Biex u t-ġebbet u tagħmel biex tipo jkun ċert li hemm kollox sew. U bat tgħid alright, dana lest. Iddaħħal il-lalla u joħroġ iktar Tal-vera tan-nek dik. Vera tan-nek. Dik hija waħda mir-raġunijiet għal xiex vera nobot nilbes pereżempju b'xorzijiet u li set bojot jien men. Kemm jista' jkun immur dark, ħalli jekk jiġri dak li jiġrili. Eżatt. Jiena ġili pereżempju fuq ix-xogħol jekk inkun libes għal sitt xahar mennu jiġri l-biċċa xogħol. Naqbad mennu ngħidilhom l-ostja mennu, naqbad naqrilma minn ġossin, kun nagħmel waħdek. Tamlu għadi. Għamilta kemm il-darba dik. Inxarrab iktar. U xin nidħol fil-dan, uqot nurjiħek. Kora xieġra. Ejwa, għax inti ekkun. Il-Martin ekna da, għatna mill. Irrit ngħidlu tal-Frank, dak il-vit jirranġa mux kif niftħu jispara. U inti ekkun frankajt il-ħafna isma' x'għamil. Eżatt. Pipi. Għax il-ħaġi li inti jekk li għandi shorts aħmar. Lar minnu. Ma l-ewwel jiġi den għam xarrab. U eżatt. Ma dik il-ħodba żgħira tar-ras, ikun hemm roqqa waħda żgħira hekk, u b'xarba tgħid il-lala dan għamel ma għatrux sew. Allura jien meta naħsel idejja. U mbagħad normali ma neżaġerax bħalek aħba liba. Ma hemm bżonn. Għamel naqrek. Naħsel idejja ma naħsilhom hekk panik. La salvaġġa, Vera ma dik xalfej, għax id-bwet jarak ħadd taħsel idejk. Le, fis-sens namel Sakka ma tifilm jak jiex bħala prova, għara xabilt. Le, naħsel bi-panik, ħalli nisplashja kemm jista' jkun organic li fuq. I don't say ġita. Umbat namel tnejjek biex namel l-splash jisi, umbat imur. Umbat, alright, nara nċekja fil-mira. Tajjeb. Istja kamuflaġġ ta' Kristu. Vera taħdem, biex taħbil il-provi kollha, jien kolli msaħ mal-qalzi eżempju. Dejja nagħmelek. U ma għax ma kienx jimxi għama. Good idea. Actually, aħna u vibe, l-allu, jiena nista' nagħmel aħjar minnek, għax inti xugaman jekk kun hemm xugaman, actually, ma tistax taħbih. Aħna nużaw daw il-tixi użaw li tiġbed bħal dik hekk. Allura dak nista' naqbad narmihom kollha u nidulhom spiċċaw. Asem mal-fej, tista' tevita, weħel. Biex ma naħlix green, that's actually a good idea. Isma' kelli nkompli biex xogħlu. Kont maġġa. Nixtieq niprofeċax darba tħalt fuq sieħbi biżbal konna farmhouse u tħalt fuq u biżbal u sibtu qed jagħmel pipi. Imma x-xorts inizlu sal-artu. Illi baxan uħu pjaċir, jenek sormu barra. U jien naħseb tiġrili dik għaxġili, ġast nizzel il-qalziet unħallieħ. Kif ħanfemkom, maġna, mux ħanurikom. Mela maġna dal-bajt. So għandi zobbi għaw. Jien meta nizzel il-qalziet. Mux. Ħajġib il-taqsam għamma. Zom, għandek chopstick, zom għada, zom. Aħbax disproportion. So dal-bajt, meta nizzel il-qalziet jiena innizlu sewa fuq taħtu hekk u unħalliħaw il-qalziet. So kun qed jalaqna għal-pipe naħseb. Yes, tik taħxik. Il-bajt ikun għadu fix-shorts inti. Eżatt, tik taħxik. Jiena sal-ekisi nizlu dejjem. Sal-ekisi? Kollox. U bil-flok hekk u hekk ġifieri taħġismu nkun vera free. Għamela, jisek għandek fucking six. L-iktar bawla talla ta' dinja. Provali, għatmomenta. Il-liba kemmi fan. Patfall zar. Darba kontet nistat, kontet nom, u ben fuq il-moll, et nara il-moll, u nara tifel ġejjek ta' six, nizzel il-shorts għaw il-swimsuit, sarekit, u għabati bulek. Għoddin kullħat, bil-relax. U batti pot klikjat, għan niprovajjena. Mort ġo urinal, u nizzilt il-qalsiet isfel.
U l-ammont ta' fresh air li jidħol mal-bajt. Sabiħa. Anki meta tbul tista' tirranġaħ naqa' tifrisk refresh. Trust me provawa. Ver niprofa. Is-setting. Anki meta taħra tajjeb li tinżar qalżiet. Imminti smajt aħna smajna li. Li tajba. Int għandek problemi kbar. ħafna problemi kbar. Jiena ġifieri l-inkwit tiegħi huwa biss li dawk il-carers ġifieri jew min qed jaspira li jkun carer jew nurse fil-futur li ma jkollux lili jew jien li nkun għadni ħaj. Il-mod li kif jaqbad il-ħara lili huwa tal-bliet. Għadni qatt ma fimta kif tiġri eżatt. Wieħed mill-misteri naħseb jien. Jiena m'għandix ħafna stejjer, imma kelli waħda darba gravi, ġifieri, darba kont niftakar mort supermarket iż-żejtun u wara li xtrajt insomma rix normali u normali, ma ħassejt xej men, ġifieri. Larli. F'daqqa waħda kelli ġifieri barma żgħira hekk u qed naħseb bassa di men. U f'daqqa waħda ħares lej stafet alla men. Ħrajta. U ġifieri like kelli fucking mbagħad bdittu ġani żaqqew hekk ġifieri, imma at first ħasadni men ġifieri u ħriġt irmejt il-qalzitta ta' tkelli narmieħ men ġifieri. Immek bil-koko bid-dajreni zammal wara tal-koptok. Mux daqseg gravi. Imma spiċċajt ġifieri fid-dawl ta' xemx bil-flettijiet ma nafx min kienet jarani. Imma kelli namel, bro. Kif naħseb waħda mill-lar affarijiet li jista' jiġrilek di. Waħda mill-lar. Inti tinħassat u ma tkunx preparat għalija billi tiġi pum. Liba, sa x'ħan nagħmel. Eżatt, it-traffiku x'nagħmel? Fejn ħajġi x-xogħol? Fejn ħanieqa? Anzi, nirringrazzja l-għalla li ħarġu li l-airbags milux u kellu jbedlu l-sit, għax il-sit kien hemm nara. Kien għadu markat. Kellu jbedlu l-sit, il-sit ġdid issa. Kont tella n-nisek. Aw, attenta, ġak ħara U ġejdi kemm ħobju ċajta, le vera. Vera. Dak għabelet tal-carers jħassra bata jħudu siebek, kien ma sibx li għandhom fejn kwetaw. U speċjalment inti ma tantx għandu xaqsam il-ħara, il-problema li għandhom lilek. Ukoll, le, in ġenerali. ħara jew le, ġifieri. Il-ħara ġi times 2 hekk. In ġenerali. Inti aħna smajna li inti tbati. Għandek ħafna. Għandek ħafna triggers. Għamil fazi jisu kontu għaftu, s-sarġajt ma nafx ġara. Naħseb il-pis. Xtiekol bro jgħamil differenza. Dejjem u jeħel. Il-pis dejjem xismu, għat xammejt li ħataħara, ta' fiġ li ħatijak toġbok ġili. Ejnejdu mux toġobni, ejnejdu nistikja. Tistikja. Il-bass tijak u li tajt. Il-bass, għarbass differenti. Il-skapu lavuru. Kun onest issa, għat xammejt bassa ta' siħbek u ġbidek ftit. Le. Tejt you're right, it's good, it works. Le? Le, dik le, imma li forsi tkun simili bħal tijaj najtaraw. Naħseb niklu l-istess. Ġili kellim tabib. Miskeġi bra jiftaħ qalbu. Għax kurjus, jek toġbok ir-riħa tal-ġisem ta' xaħat tiħor, tiġi Tejdix! Bisset, jistaqsi ħafna beksta. Diridu laqtawilu. Għal-mot tal-kelma metju. Inti għat? Għalli, ostja. Nistaw nsibu ġati għor. Ostenna. Inti għat kontettejx ma boysek, mort livings, jow sifirtu għek. Farmhouse, jow Eżat, issa maġna tkun ix-xitwa. Sawa, kessa esagerata. U mtojlit wieħed bejnietkom. Dana jidħol siħbek, jahra, ntħat għanna dak ħarja normi. Joħroġ il-barra. Mbagħad inti tidħol mal-ewwel biex taħra. U tpoġġi. U s-sitt il-residual heat ta' ġismu fuq is-sit. U inti tpoġġi, s-sit ikun sħun. Dik komda, ma. Komda, tuħu pjaċir inti ġifieri, eżin bija bisħuna. Xaħat saħħan it-toilet diġà, lestu, komda. Kemm il-percentiġi gay? Inti ħadd pjaċir bil-body heat ta' raġel, bro. Le, kien is-sit kien sħun u għatara bomba, jekk ikun kisa ħsilġ tidda, Tiġi gay jekk ftit. Le, ma ġiġ gay, li tuħu pjaċir bil-bassa ta' siħbek, ek forsi li tajt isma. Lallu, kem tfuħ di. Isma, għandek xtamil. Battilli, ja kifa. Imma xasam.
Jiena naħseb qabel ta' ċara qabel li jattindu dal-istorja, tal-li marriċ nisma daw l-affarijiet. Aħna ftemna le, ma ftemniex hekk. Inti fimt nispun qabel għadi li marriċ nisma dal-imbarazzi. Jow, qabel inftemt ħażin, Ftemt ħażin. bħal Filisjen, inftemt ħażin. Dik iż-żebel. Jħjarna għoddu ta' Filisjen issa. Nice segue. Kif qed issemmu l-ħaraw. Proset, kif qed insemmu l-ħara, ħanitkellmu dwar ħafna paroli tal-ħara, ħafna kliem injorant. Għanna l-klip, nibdaw bil-klip mal-ewel. Mela, ħanejdlek, nista' nibda jien? Mela, baqqa. Mela, ħanibda jien. Għax di, mela issa, għax issa ħajkun għaddi ġimma di minna, minn meta joħroġ kważi il-podcast fuq Patreon, għax meta joħroġ uffiċjalment tal-Qammelin, jiġi il-ġimma ta' wara. Għalin. Ġimmatej. Imma, mela, għax bħalissa qed tgħid Filisjen, u qed jgħid u hemm wieħed Ruben ukoll kien jaħdem miegħi li qiegħed ukoll ma' din il-organizzazzjoni xejn minnhom organizzati. Gordon Manxew kellet jgħid l-inftemet ħażin u qalbi, l-ewwel nisejn jekk intom tafu li dil-persuna għax dik hemm il-darba qalat dal-ħesil men. Naqra ħesil. Jekk di ma tafx tispjega ruħha, if u fucking ibatuha fuq it-television. Ejdu la tidirx qudiem in-nies għax m'intix tajba, dik one. Tu, int mhux vera ftehim ħażin, ħanejdlek il-għala. Unfortunately, peress li għandna direttur vera tajjeb hawn, li ħaqqa tal-video u ma nistawx nuru l-video kompletament. Ġara. Tgħidlix minn tixed tirrekordja men. Nirrekordja jgħat. All right, okay, għax ħassaħna. Nisma l-ħara li jirek mħallek. Dak li jgħat nagħmel. Le, għax jiena xtaqt niddajsekt ja eżatt. Mela di l-istorja Filisjen fuq Popolin ma' Quinton, di bdiet l-istorja tajt li di darba kella l-apparat ta' li tkanta bieħ fil-van jew fil-karozza, daħlu serqula kollox. U di l-taqat ma' xaħat li tollu jbirek illuminat da jassra miskin. U għaltila, jew għalila, dak ta' farx serquk għax inti qiegħda fid-dnub. Mela, ejn nibdew minn Dik ir-raġuni. Jekk inti bdejt minn dik is-sieq, ovvja li n-nies ħajfmuk illi mhux għal ta' Adam u Eva tgħid id-dnub. Ċuċ, injoranta. It's on the person, no. Umbat insomma qalet dak li ħanaraw il-klip. Imma di qalet ta' qabel dan il-klip, ġifieri li qalet li serquha għax qiegħda fid-dnub, qalet ta' qabel. U hija mnita li qiegħda fid-dnub di, għax alla jbirek issa naħseb ma jistgħux jisirqu għax mhux qiegħda fid-dnub iktar. Ta' dnub, skużani interrompejt, ma meta kont qed nitkellmu kan nippreparaw għall-programm, inti fid-diskursata li kellek ma' Rubi għattella li tanka tal-laċċa il-mart ma' dnub. Ejja, mela, mhux għalhekk. Ġifieri min ikun maħkum minn marda ġifieri għax hemm id-dnub. Mhux fih biss minn ġenerazzjoni għal ġenerazzjoni. Xiġifieri? Mhux għalhekk id-dnub daħal permezz ta' Adam. Koppja li kellha wilt b'kundizzjoni. Anke l-oħti. Dak huwa frott id-dnub, ġifieri. Mhux minn ġenerazzjoni għal ġenerazzjoni qiegħda miktuba hemmhekk. Ġifieri imma dal-wilt li għadu jitwieled. Ta' min wired dnub imma. Istenna, aħna meta nitwildu skont il-kelma talla nitwildu taħt is-saltna ta' Satana. Għax id-dinja nsteħtet kif daħal id-dnub. Ma femni di, ġifieri xaħat li hu tarbija u xaħat beta żgħira, di l-għu semmejnija. Ta' żgħira, maħkum minn marda tal-kanċer. Kelli oħtina Down syndrome illum il-ġurnata. Ma di, ġifieri oħtok frott id-dnub. Oħti, mux minn ġenerazzjoni, minn dnub. Imma minn fej kien ġej id-dnub, ġifieri mill-ġenituri. Ġifieri tortefa teħel il-familja tiegħi, ġifieri. Mux Eva ta'. Jew Adam, insomma, wieħed minnhom eħe. Għaxu r-ras. Li jingħad li persuna b'Down syndrome jew b'kull disabilità tkun titwieled b'dik id-disabilità as a result of sin, that is insulting. That is insulting. No, that is insulting. Din hija l-kelma talla. No. Jekk inti tgħid li l-komunità persuni b'disabilità f'Malta hija hekk minħabba dnub, int qed titfa' aktar stigma fuq dawn in-nies. U toħroġ nagħti sustanza għalli ngħid jiena fatti li hemm nies li jmexxu dawn il-komunitajiet li jgħidu l-membri li kollhom tfal bawtiżmu jgħidu isma' int it-tifel tiegħek tulidek għax int kont fid-dnub. Nafa bil-fatti di jien. Jiġifieri Ma li jattajt inti, konferma jiena. Di qatt ma smajtaw inti, jew.
Għatma smajt, I mean, fil-issiem mux il-persuna t-interessani daqsek. Thank God. Agree. Imma it's unbelievable, Ismani, ħani l-lek di, għax di għetlek jena, għax da minnom waqt fil-da, ejdak li kont ħatajt, skużani. Il-fat li qal li it's insulting, it's fucking insulting, Għax jena per eżempju kelli hija. Twilet sena waraja, miskin twilet b'abnormalità ġo moħħu, ma kellux l-autoimmune system ma setax jaħdem, ġifiri l-dana aħna our heart beats automatically, għanna body temperature regulates automatically. Namlu ħafna affarijiet automatically ġo moħna jaħdemu u kellu ħafna minn dawn l-affarijiet ma ħadmux, ġifiri għalla dana miskin kien blu ħin kollu għax ma stax jiregola t-temp, ommi ddawru bil-foil. Xebba Hessil talla, ommi għadit minn martirju. Mbatt tiġi dizzibel. Tejt li bifrot ta' fucking ostja ta' sin issa jimma nemminx, ommi temmen. U ommi kienet għamlet weda li if he passes peacefully, għax kien dada ħajmut zgur. Ma setax kompli. Ijek ratu li she sees God as a positive. Di jedda tara God pala demonju. Għax di oħra, di li kont ħanajt. Hin minnom Jeremy ma nafx qal, nsejta. U twaqfuji u tippenikja x'inti offendejt lill-missieri, offendejt lill-Alla, inti toffendih l-Alla men. Inti tidaj b'dak li qed tajt, ġifieri inti qed tajt illi Alla tiegħek illi huwa Alla differenti minn ta' kulħadd men jekk huwa Alla tagħha illi Alla tantu ħanin tiegħek u missierek u l-missieri ħobbok suppost, illi da baqa' jiftakar il-dnub li għamel Adam u jitfgħu fuq it-tifla tiegħek. Int fucking Tipo iż-żob ħabba Adam Madonna. Ħaddaw il-kulħadd għal dejjem. Please, man, no, yo, wieqaf jew irranġa, man, xi ħaġa tittamel, you know? U jekk iħobbok speċi mhux Mhux hekk, man, no, like it's jien naħseb illi dak kienet naqa section naqra x'ħassejna. U di by the way, għax hemm ħafna li qed jgħidu għax di għandhom ifittxuha kriminali. Jiena niddefendi dritt li di li freedom of speech, man. Jekk hemm freedom of speech mhux set menu jien ħanieħu lampuka jew inta ħatuħu laħam le. Freedom of speech is freedom of speech. Għanda dritt tgħid dak li qalet. 100%. Però għandha dritt nitfnek, mbagħad. Għandha dritt nitfnek. Jien naħseb li ġral anke fl-intervista bdejt nara anke wiċċa xi beda jkellimha Quentin. Tiħdar hu. Apart tiħdar naħseb li qiegħed edha fil-ħara. Tinduna. Ħanejdlek men. Bad baqgħet mal-punt, speċi kulħadd qiegħed kontrija u hi mhux b'saħħitha biżejjed li ddawwar speċi għax inti ħafna nies minn daw jekk mhux fil-issien ta' nis akbar li għandhom daw l-organizzazzjonijiet, daw jibbrainwash jgħak. Daw kullu b'saħħithom. Li li l-ek ibbelħuk, fimċet najt. Fis-sens, ġifiri, jekkem, eżempju, konna f'nis li kienu jihdu għalla drogi, għall-ostja, fimt? Marru, u ma askari ta' smenom men. Marru daw, u ma baqawx. Well and good. In a way tajjeb, imma mbaġġabhom Innaħa l-oħra, extremism. Inti, ma dik mbagħad hemm xaġa li inti replace addiction b'oħra. Eżatt, dik. Can I just say something? Jien minix psikologu, naturalment. Imma ma tarawx pattern mela jiena qed nabbuża mid-droga illa lix probabbli. Imma I'm saying my opinion hawnhekk. Mela qed nabbuża mid-drogi għax għandi probabbli problemi oħra. Ħammuraw ħaniqaf mid-droga u ħanizviluppa problem oħra. So, what you need is professional help. If it's psychology, jew psychiatry. Inti, eżempju, anki daw l-organizzazzjoni in ġenerali. Għattara eżempju, ma nafx, la semmejtu l-manxe. Il-manxe, Joe Crowd li jeda kolla kontri, jitkellem. Imkien. Le, ma sens, ma finti. Ġivir maġna, jekk inti vera temmen il-punt tijak, għattrajt il-manxe, ma nafx ma jidilix, Joe Crowd, fej kulħadd kontra, crowd, ġeli għamela, darba minnom il-Pride, l-LGBTIQ, kienu marru u d-dim jidilli picketing the pestel, xaħġa fuq YouTube, għedha, mux Sejba bomba. Fej marru, ġviri Albert, ħabib tijaj, ċanki, marru pala ċanki, kienu marru emmek, ġifiri, u għaffrontaw. Mar bi grupp jew waħdu? jitkellem. Waħdu kien? U le bi grupp, kellu xie 400. Lili, għax inti ħanajlek jek mur wahdek, jek inti vera temmem xaħġa, u inti vera
Għala, zobbok tajt jena ekk il-punti għaj. Jena ħaniġi u intom tkunu 10 u għanillek u nibqa. Insostni, U ma nibżax minnek, jek nġib 6 oħra miegħi u intom għedin 6, melek għedin. Daw jibbekjawni jek neħel jena, fem? U daw ma jidrux. Ma jagħmluhiex. Ma jagħmluhiex għalfej. Pero fil-verità ma kienux qed jiddibattu dak kien qed ngħidlek jien ma kienux qed jiddibattu. Asli kieku kienu, għax inti fil-verità, inti daw isibu nies li they are sfortunatament naqra weak. Allura inti you are in control, għandek il-kelma jakkel. Il-pawns. Fimt qegħdin hemm u tajt qara daw jisimgħu li ngħid jien. Fimt u inti toħbex ilu. Immaġina dik l-istess udjenza tkun kollha kontrik, zobbi. Ħanejlek għax jiena għax ma tkunx lider tajjeb, tkun lider tajjeb. Jiena bil-argument li qajjimt li jekk inti kontrija, inġielek mhux taqbel miegħi, imma l-inqas tajt, naħtaseb taf li għandu raġun, ma nistax naqbel miegħek, fim bħal jagħmlu fil-politika eventwalment. Ġifieri jien naf Joseph Muscat eżempju. Dak il-way kif kien jitkellem faqa kull maw. Għamin, issa ħalli għambat. opinjoni. Emmek ġara, għax inti tkun taf lider għandek il-punt imxima, u n-nis imbidlu għax jgħidu, lalla, da għandu raġun. Nazjonalisti li kun nazjonalisti jgħidu, ejja, stjata. Għax kun oratur tajjeb. Ma skun tajjeb, men, temmen, fim da, ħajġi, jista jġi kemerit ma xew għoddiemi. Anzi, kważi bezzani, xnaħseb. Għax l-affarijiet li jgħidu huma just scientific fallacies. Jint li ġiviri l-ħat fil-ħodu, sorry, juqot jaraħ, il-mara tajru miġnun, biex juqot jitħak, It's good comedy, to be honest. Eżempju, għandu wieħed vera tajjeb, jibda jgħidlu, inti għajdu li ma dekx dej balla, għajdu, da jitla miskin da raġel, jibda sejjer, jiena bis-saħħa ta' madnix nidaj, qabel kon nidaj ħafna, u jibda jgħid, għadu għaddej, u inti tismaw, zom, da għaddu xqal, li madnix nidaj. Fitxu għadi, jemmi, taraw. Xdaq nejdi, għax il-bira qabel ġejna n-rekordjaw, kien hemm xatt li kitab status fuq Facebook għal mela min ħajħu passi kriminali kontra Quintin jew kontra TVM u hekk u da jenetlu passi kriminali bro qed li ma ħammuru f'dura fi żmien l-Inkwiżizzjoni Dominikana, TVM qedlu ġieħ il-bambin, like di mhux xi ħaġa li. U bedejt li għax ma dak li qala l-10,000 għalli u da aħna ma naqblux magħhom ukoll dawk. Mela let's ħanispjegaru sew. Għax hemm Mario DJ Banana. Illi tajdlix li ma tax fa. Le, DJ Banana. Hello guys, Smash 96 U kommentali. U jena niddejq meta ovvjament ma kienx l-intenzjoni tiegħi, forsi jista' jkun illi ħaseb illi jien ovvjament ma naqbilx ma dak it-tip ta' komedi. Imma jiena għax ma naqbilx miegħu, imma ma nistax ngħid da jiena jekk jiena oħxon u jaqbdu miegħi ma nistax nipretendi għax għalu xaġa kontrija xoħxon u jimmultawhom. This is, alright, naqra iktar gravi, ma it's quasi the same thing. Freedom of speech is freedom of speech. Hemm diskrepanza. Hemm diskrepanza, naf, le għalhekk qed qed naqbel miegħek, hemm diskrepanza eżaġerata fil-mod li n-nies jiġu ikkastigati mill-gvern, mill-poplu, mill-qorti. Naqra bla bajt u għal, għax kullħat bil-komunità tiegħu dak ma stax tajtek, dak ma stax tajtek. Oh, le, mhux hekk. Imma tipo di. All right, u minnu bil-qara all right, Mhux hekk. Imma għandu xar. Mhux hekk. Forsi weġġatu ħafna di li ma jkollu xar. Dak li tnejku bieħu. Dak le. Freedom of speech, diment li jiena mhux qed ngħid isma' għandna noqtlu lil dawk li m'għandhom xar. That's inciting hatred. Freedom of speech is freedom of speech. Issa, f'dal każijiet fej wieħella 10,000 fuq dak il-mim ta' Down syndrome. Filisjen, u kien hemm jidher li dak l-ieħor ukoll mhux jetsew. Dak il-qassis tiftakru li kienu jitkellem, kienu ġibuh xarabank u hekk. Li kienu qed jidaj. Fader darb mhux li ħolli jidaj. Le. Insomma, hemm tal-masturbazzjoni jew x'kien għamel tiftakar. Ejwa dik, dak. Lebda wieħed minnhom ma kien hemm insight of hatred tipo, ma kien qed jinċita l-mibeda jew jgħid biex noqtlu xi ħadd, dak kien jgħid ġast il-Knisja ma taċċettax il-gays pereżempju, jew stating effect.
U ma kienx Għalih. jgħid għandna noqtluhom, so you're not ma kienx hemm. U jgħid li tajt il-knis. Eżatt, so the line għalija, meta jkun hemm tinċita l-mibeda jew il-qtil jew whatever, dik hemmhekk kellha. Eżempju, fil-lissija naħseb żbaljat u naħseb li eventualment taf. Jiena ma naqbilx ma Naħseb li taf li żbaljat, ġifieri. Għax mbagħad tibqa' mal-argument, ġifieri, mbagħad eżatt wara tal-betopoloġija. Jien eżempju nafx nispjega ħafna. Mux ħammuru nqot ngħid isma'. Tidirx, ma nagħmilx tidirx mennu. U daw kazzati li tajt li this is once again ix-xjenza. Fucking tlajna fuq il-qamar għad disostja. Għamilna ħafna affarijiet. Unbelievable. Kieku inti hemm raġuni għala timrat. Jistaw nitlu ġo molecular level. Mutaxi li għalek hemm dil-ora ta' dama daw fuqna and because there was sin in the past għad nerdaw hissa dik koxxata. Però l-iktar ħaġa scary jeda. Kif di kienet fuq fucking TVM. The main channel of Malta at 8 p.m. prime time. Freedom of speech. Ejwa, zoħan kompli. Kien hemm producer raħ dal-ostja program għal Wicked. Dina ħanitfawa. Imma mbagħad għax dal kien hemm dat tifel. Waddab meme. ċajta. Fair enough, kienet tasteless, ċajta vojta, ħażina, jien kieku ma nagħmilha qatt, imma ċajta kienet, it was a failed joke. Waddaba fuq channel fej kien hemm miktub uncensored memes. It was specifically in a group where people are there doing heavy dark jokes. Kif il-qaddisin, dan reda multa ta' 10,000. Mbagħad pereżempju dak l-attura u li issa mhux x'ismu. Norman l-attur li kien ta' ipokriti. Kien hemm kif Herman. Da, if you just check out when you I'm not going into anything bad. Wait a bit. Dana Tilifa kuħat jagħmel żbalji, daħal and he got into an altercation ma' xi ħadd qabad jaqlalu l-ħara fuq l-internet. U ġew fl-idej, whatever. Żball kulħadd jagħmel, apologizza Herman, and everyone does these things, which is totally fine. U da ma reda xejn. 8 xhur sospiżi reda biex ma jġax jagħmel rejat għax dana qatt ma għamel xejn ħażin, he was a good citizen, u fair enough, all right, għaddiet whatever. Imma kif liħor għal 10,000. Iġviri jena jġi xaħat joffendin, nista fuq Facebook, nista mmunu bżoqlu f'wiċċu, tikxaban ħasru. Unuħut minn xur. Sospiżi. Għax inti jek tiġi mbagħad Toħloq preċedent. Dak mela jafu. Insomma inti lejja. Jaf taħdem bil-kontra. Dalli daj ħafna. Weħlu l-multa, ħalli dak il-podcast wafqu. Skużawna ta' serjetà, jiena meta bdejt ix-show ma' ġejdi jetlu, jien ma rridx serjetà, ma rridx politika, ma rridx. Imma meta tfaċċaw dawn l-affarijiet tagħmel xi Imma meta hemm attakk dirett fuq ċajt, fuq fucking comedy, għax nies kellhom it-toqba ta' sormhom ġina għaddejja iżejjed għax dak li ġara men, għax there was no hate, there was no anything, just people are getting selectively offended nowadays. Dak is-suġġett nistgħu naqbdu fil-verità. Yet again, aħna ngħidu li dik was a tasteless joke still. 100%. Imma s-suġġett dak huwa, I mean, titkellem moment titkellem jisu bħal reliġjon. Fejn ħadd tasal, għax inti jekk tibqa' taqta' mhux ħaniċċajta. Mhux hekk. Fuq il-lieħer istess. Mhux hekk. U jekk tiċċajta fuq imni għax ġilli niċċajta nisbla xar jibgħatulek in-nies jiena waqgħet li xari. Ejja, men, jiena wkoll bla xar x'nagħmel ġifieri, ma nistax niċċajta b'nisbla xar ġifieri laqqas. Michael. Il-Malti jgħid oqgħod ma' minnu aħjar minnek. Inti kemm tħossok ix-xurtjat li tista' toqgħod ma' kulħadd? Ħafna nħossni, x'kulħadd aħjar minni. Matthew, int magħruf li daqsxejn ta' plejer man nisa, però mindu spiċċajt ma' tfajla jisek waqaf taqbad magħhom. Tħajjart minn flok taqbad ma' xi comedy coach. Naħseb mhux hekk rid nagħmel ġast nieqaf. Actually good idea. Malcolm. Wara li jaħraw, hemm min jimsaħ bil-wieqfa u hemm min jimsaħ bil-qiegħda. Inti tpoġġi jew tibqa' bil-wieqfa biex timsaħħalek. Impoġġi. Matthew, meta tidħol encyclopedia u tfittex il-kelma siġġu, jiġi ritratt ta' siġġu. Kun taf li biex tfittex ritratt ta' kommedjant fallut tikteb Matthew Sound Sultana? Ma konx naf għadi Melchior.
Inti, parti mill-cast ta' min imissu. Maħsibx li ħanibqa. Tista' please tgħid li meta ma jmissekx tkun fuq u ħalli nibda naraħ il-show. Għataw li ħafna mek zara. Matthew. Il-punk rock band famuża Sex Pistols għandhom id-diska jisimha No Future. Għad tikkonsidrajt li forsi tibda tuża bħala soundtrack uffiċjali ta' ħajtek? Markus, kif semmejna fil-programm, Felicien qalet li l-kaġun ta' ċertu martu kastigi huma minħabba id-nubijiet tal-familjari. Il-ġenituri tiegħek kemm kienu satanisti feroċjati biex Alla batilhom lilek? Anki Alla għata qalbu. Fuck it. Matthew, għallek Matthew. l-astja drajt Ja, biex ma tidrax Matthew. Jek tmur il-beltu tajat Matthew, xaħames midru. Thank you tal-li change bean. Fist bump ta' soltu għamillu fist bump. Yeah. Thank you very much. Guys, once again, a very good word to our sponsors, Abel Manal u Kulmaw, Olympus, tal-Microphones Roadcaster Pro. Vibe FM tal-li hosti għawna għek ta' kull poddata li namlu, l-A to Z Electronics għal XIT equipment u koll, u l-affarijiet li għettaraw kolla fuq is-set kolla minant Jusk. Thank you very much, guys. Thank you lil Patruni. Thank you immense. Don't forget to like, follow, and do everything you need social media-wise. Edin kullim kien, incluse fil-kamra ta' sodda mommok. Iġifiri, guys. We love you. Thank you very much. Bye. Ciao.